Fit-tmiem il-laqgħa l-eżekuttiv ma laqax it-talba ta' Jeffrey Policino Orlando biex Richard Kakija Caruana jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista. Al-kuntrarju, l-eżekuttiv approva mozzjoni ta' ringrazzjament il Richard Kakija Caruana imresqa mid-deputat nazzjonalista Francis Zammid-Dimek. Fit-tmiem il-laqgħa d-deputat Jeffrey Policino Orlando ħireġ mid-Dar Ċentrali iżda meta mitlub jagħti l-ewwel reazzjoni tiegħu, Policino Orlando qal biss li waqt il-laqgħa tkellem biżżejjed u ma kienx ser jagħti aktar kummenti. Min-naħa tiegħu f'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li issa l-konklużjoni tal-eżekuttiv trid tiġi rispettata minn kulħadd. Konklużjoni finali hija konklużjoni li trid tiġi rispettata minn kulħadd. Skont huwa mix-xhieda mresqa minn Jeffrey Policino Orlando ma kien hemm l-ebda ħiel ta' ebda prova li torbot lil Kakija Caruana ma xi waħda mit-tliet akkużi mresqa mill-istess Policino Orlando. Li ma rriżultat ebda ħiel ta' ebda prova li b'xi mod torbot li Richard Kakija Caruana ma xi waħda mit-tliet akkużi. Il-Prim Ministru qal li wara l-argumenti li saru tresqet mozzjoni minn Francis Zammid-Dimek li ma' mozzjoni waslet tal-konklużjoni li l-eżekuttiv ma kienx hemm għalfejn jisma' ix-xhieda ta' Richard Kakija Caruana. Gonzi żied li minħabba dawk li skont huwa kienu nuqqas ta' provi ma kienx hemm għalfejn jinstema' Richard Kakija Caruana. Ma kienx hemm għalfejn nisimgħu Richard Kakija Caruana. Il-mozzjoni mresqa minn Francis Zammid-Dimek ċaħdet it-talba ta' Policino Orlando u esprimiet solidarjetà sħiħa ma' Richard Kakija Caruana. Il-mozzjoni tpoġġi tal-vot mhux sigriet quddiem l-Eżekuttiv u skont il-Prim Ministru din għaddiet b'mod unanimu. Dwar ix-xhieda ta' John Dalli, skont Lorenz Gonzi dan ma qal xejn li jorbot l-akkużi ta' Policino Orlando ma' Richard Kakija Caruana. L-istess japplika fil-każ ta' Gordon Pisani. Mistoqsi dwar il-futur ta' Jeffrey Policino Orlando fil-Partit Nazzjonalista, Gonzi wieġeb li dan diġà ġie deċiż mill-Eżekuttiv fil-ħamis li għadda li ddeċieda li ma jħallihx ikun kandidat mal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali li ġejja. Mistoqsi jgħid jekk wara din l-aħħar laqgħa tal-Eżekuttiv l-instabilità tal-Gvern ġiet solvuta, il-Prim Ministru wieġeb hekk. L-instabilità l-Gvern jibqa' miexi sal-aħħar ġurnata bir-responsabbiltà kollha li għandna